Fil-kwistjoni tal-vapur Aquarius ħadna d-deċiżjoni illi ħadna mhux biex inkunu supervi iżda għax konna fuq in-naħa t-tajba tal-liġi. Dan waqt li ma nistgħu naċċettaw qatt li pajjiż ieħor jgħidilna x'għandna nagħmlu sempliċiment għax huwa ikbar minna. Kien dan il-punt ewlieni li qajjem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista mxandra l-ħadd filgħodu fuq One Radio. Il-Prim Ministru sostna li l-immigranti abbord ġew salvati fl-ibħra Libjani u l-eqreb port sigur kien dak ta' Lampedusa. Madankollu, l-awtoritajiet Taljani ta' istruzzjonijiet biex il-vapur jibqa' f'ibħra internazzjonali bejn Malta u l-Italja, b'konsegwenza li kisru l-liġijiet internazzjonali u għal ftit ma nħolqitx kriżi umanitarja. Minkejja dan, saħaq li l-mod kif Malta imxiet kien korrett u skont il-liġi. L-analiżi tagħna u li ġen xejna b'mod korrett qablu l-organizzazzjonijiet kollha internazzjonali li tkellimna magħhom għalita pubblikament waqt telefonata li saret miegħi il-Kummissjoni Ewropea permezz tal-President Jean-Claude Juncker. Il-Prim Ministru tenna li d-deċiżjoni li l-vapur ma jidħolx f'pajjiżna ma kienx biex ikun superf mal-Italja jew biex ma jkunx solidali mal-immigranti. Iżda minħabba l-fatt li ma jista' jaċċetta qatt li pajjiż ieħor jiddettalna x'għandna nagħmlu, sempliċiment għax huwa ikbar minna. Dr. Muscat ċejjen l-argumenti li jagħmlu xi wħud li l-immigranti messhom iddaħħlu f'pajjiżna minħabba li hawn bżonn il-barranin biex jaħdmu. L-ewwel wieħed li ngħid li hemm bżonn il-barranin jiġu f'pajjiżna biex ikomplu jkabbru l-ekonomija. Imma mbagħad min-naħa l-oħra, l-ewwel wieħed li ngħid li hemm bżonn li l-persuni li jiġu b'mod legali li nkunu nafu min dieħel, min huma, kif deħlin. U akkundanna wkoll l-aġir ta' qatt ta' organizzazzjonijiet umanitarji għal mod kif jaġixxu fuq il-mezzi soċjali meta stazzjonati fl-ibħra Libjani. Organizzazzjonijiet ħafna iżgħar illi il-mod ta' kif jaġixxu jkun dobbjuż. Jien ġibdet li l-attenzjoni kif tittaljem ilu barra il-Libja fl-ibħra territorjali Libjani kien hemm vessel partikolari illi beda jitfa' fuq social media jgħid isma' aħna m'għandniex bħalissa operazzjonijiet ta' salvataġġ, kull min ikollu bżonn jista' jgħidilna aħna qegħdin hawnhekk. Dan jisu qed tagħmel riklam, isma' oħorġu ħalli niġbrukom. Mhux aċċettabbli. Il-Prim Ministru żied jisħaq biex la darba Malta flimkien mal-Unjoni Ewropea qed tonfoq miljuni fis-sena biex tħarrex lill-Gwardja tal-Kosta Libjana, irridu naraw li din inħalluha taħdem. Dr. Muscat temm jgħid li minkejja li ta' spiss jikkritika lill-Unjoni Ewropea minħabba li ma tieħux biżżejjed azzjoni fi kwistjonijiet bħal dawn, qal li din id-darba aġixxiet b'mod tajjeb. Dan hekk kif grazzi għal att ta' azzjonijiet f'waqthom l-ammont ta' persuni li qasmu mill-Afrika għall-Ewropa fl-aħħar sena naqas bi 78%. Ammonti naqsu drastikament u ma naqsux b'kombinazzjoni. Naqsu għax qed isir xogħol illi forsi hawnhekk l-iżball Ewropew huwa li wieħed ma jitkellimx biżejjed dwaru. Qed isir xogħol kemm fil-pajjiżi ta' oriġini minn fejn jitilqu dawn il-persuni, kif ukoll fil-frontieri tan-naħa l-oħra, tan-naħa tad-deżert. Intant il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-bidla fil-liġi għal protezzjoni ta' tfal, fejn fost oħrajn spjega li din il-liġi se tneħħi minn idejn il-Ministru id-deċiżjoni fuq care order u minflok se tittieħed minn ġudikanti wara li jkunu analizzaw is-sitwazzjoni kollha. Il-Prim Ministru appella lil kulħadd biex jinnota id-dokument ta' konsultazzjoni għax hija liġi importanti li tifforma parti mill-fibra soċjali tal-pajjiż u taffettwa l-ħajja ta' mijiet.